L-iskema Ir-Restawra Darek kellha 809 benefiċjarju eligibbli. Din l-iskema li għalija setgħu japplikaw dawk li jkollhom dar antika u jixtiequ jirrestawrawha kellha 8 miljun euro ivvotati għaliha. Fil-fatt sal-aħħar tas-sena li għaddiet tħallsu 26 benefiċjarju li bbenefikaw minn total ta' ftit aktar minn 127,000 euro. Bosta sidien ta' proprjetajiet antiki applikaw fost l-oħrajn għar-restawr tal-faċċati. Interessanti li f'din l-iskema bbenefikaw 266 sit tal-ewwel dar. Dawk magħrufa bħala first time buyers, ħafna minnhom żgħażagħ kienu minn ta' quddiem biex resqu l-qudiem lejn l-iskema li issa l-flus għaliha ittieħdu kollha u hemm il-pjan li tin terġa' tiġi introdotta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Suq tal-Proprjetà Chris Saġus spjega kif l-iskema R-Restawra Darek tmur id fit ma' tneħħija tat-taxxa tal-boll għal first time buyers u spjega kif għal dawn it-tip ta' sidien ta' proprjetà antika kien hemm benefiċċji kbar. Dawk il-persuni li jixtru dar f'UCA u tkun l-ewwel dar tagħhom jibbenefikaw ukoll minn din l-assistenza tajjeb li ngħidu li għal UCA jistgħu jibbenefikaw sa massimu ta' 10,000 euro li huwa l-ammont l-aktar ammont li seta' jingħata u fejn għandek residenzi djar li huma fi grade 1 u grade 2 l-ammont massimu kien ta' 100,000 euro.